Waħdi insiba diffiċli, meta jkun hemm xi ħadd miegħi dejjem inħossni li mmur aħjar u dejjem inħossni li nasal. Ma nafx jekk xi ħaġa hekk qedtix inti stess jew inkella forsi taf xi ħadd li ġieli qala. U din hija naturali li l-bniedem minn żmien żemżem kien minn dejjem jaħdem f'timijiet żgħar jew timijiet kbar. U kellna bżonn xulxin biex pereżempju jinnexxielna nibqgħu ħajjin minkejja li kien hemm id-dinosawri u l-iljuni u t-tigri madwarna ridna ninaqdu biex niftehmu ħalli kemm jista' jkun ma jkollniex ħafna fatalitajiet u għalhekk il-bniedem għadu jeżisti sal-lum. U tgħidli x'għandu x'jaqsam mal-fitness, mal-fat loss, mat-toning, etc. Qabel xejn, jiena Mattejus Grasso minn A New Better Life u hawnhekk ngħinu lin-nies jinbidlu fejn tidħol is-saħħa fiżika, is-saħħa mentali, il-mod anke kif norqdu, kif inqumu, kif anke nidhru għaliex le. Jiġifieri naħdmu daqsxejn fuq dak is-settur tal-health and fitness insomma. Lura għal-punt tat-tigri u tal-iljuni, meta aħna ninaqdu flimkien ħajkun hemm aktar riżultati tajbin anke llum il-ġurnata illi tigri u l-iljuni ma jiġrux mas-saqaj, alright, forsi hemm bnedmin li qishom iljuni jew xi tigra, imma fimtu l-punt. Bażikament, meta imbagħad tant l-aħjar ikun hemm leader, ikun hemm min imexxina, jekk dak il-leader ikollna fiduċja fih normalment, jew dak il-leader iridilna l-ġid, aħna ħanaraw aktar riżultati. U għal daqstant għalhekk il-coach fl-exercise jagħmel differenza kbira. Għal raġuni illi apparti li coach pereżempju meta jarana illi għandna bżonn inkoraġġiment ħajedilna issa l-aħħar ftit jew inkella dritta darek, dritta jdejk ħalli inti tnaqqas ir-riskju li tweġġa pereżempju. U anke għax coach ikun studja normalment, ġifieri dejjem araw li persuna tkun kwalifikata u għax ikollu l-esperjenza, mela again ħanti kompari tfittxu anke l-esperjenza, ikun jista' jiffranka għalek ħafna ħin u ħafna frustrazzjoni fl-ima sens. Mela jekk bniedem jaf u anke għandu l-esperjenza ta' kif jaħdem biex inti minn fejn qiegħda jew qiegħed illum tasal għal fejn tixtieq, ara kemm ħadd tifranka ħin, żmien, ġifieri xhur, ġimgħat, snin, ma nafx. U kemm ħadd tifranka enerġija, kemm ħadd tifranka anke frustrazzjoni li pruvajt affarijiet li ma ħadmux. Għal daqstant, kemm fejn jidħol il-health and fitness, kemm fejn ħajjidħol pereżempju l-accounts, aħjar tqabbad accountant milli tipprova tagħmel kollox waħdek, jew inkella tipprova titgħallem xi ħaġa milli inti tagħmilhom int. Meta inti qabbad professjonist ħadd tifranka l-iżbalji, ħasseraħ aktar moħħok u ħadd tasal ir-riżultati aktar u aktar malajr. U hekk jew bekk ikollok anke ma' min titkellem, ikollok mistoqsija jew ikollok xi ħaġa fuq rasek, tista' tiddiskutiha mal-coach, mal-accountant, mal-professjoni x'inhi tiegħek. Għal daqstant, jekk kien hemm xi ħaġa li tallimtina biż-żmien kien illi dejjem għandu jkollna lil min inkunu accountable għalih. Mela jekk jiena fejn jidħol leadership, fejn jidħol pereżempju accounts, għandi lil xi ħadd illi ħajod li ħsib dawk l-affarijiet. Ħallina nifoka fuq li għandi nagħmel min-naħa tiegħi. Fosthom dawn il-videos insomma. Ħajjeb, nixtieqilkom il-ġodda tajba u jekk nista' ngħidkom xi ħaġa jiena Mattejus Grasso, tistgħu tikkuntattjawni jew tikkuntattjawna għaġili divertja fuq xi membru tat-tim fuq 9900 3909 jew Facebook message fuq A New Better Life jew inkella email fuq info@anewbetterlife.com. Niltaqgħu.